Il-ġenituri ta' tfal fl-aħħar sentejn tal-iskola sekondarja qed jingħataw għajnuna ta' 500 euro fil-kont bankarju jew b'ċekk bħala parti mill-implementazzjoni tal-Istrateġija Diġitali għall-Edukazzjoni. F'dawn il-jiem kważi 7,500 ġenitur ta' ftit aktar minn 7,700 student qed jirċievu din lotja b'investiment ta' ftit aktar minn 3,800,000 euro. L-għanu li dawn il-500 euro jintużaw minn dawn l-istudenti biex jixtru għodda diġitali bħalma huma laptop. Il-Gvern spjega li din kienet waħda mill-miżuri mħabbra fil-budget. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima qal li b'din il-miżura il-Gvern irid ikun ta' appoġġ għall-familji u l-istudenti. Aktar kmieni din is-sena akademika qassamna laptops lill-istudenti tas-7, ta' 8 u ta' 9 sena. U allura ħassejna li għandna nkunu ta' support u għajnuna għall-familji Maltin u Għawċin li t-tfal tagħhom jattendu l-aħħar sentejn ta' dik li hija l-edukazzjoni obbligatorja. U tajna propju dan il-grant ta' 500 euro li ħajkun qed jgħin ma' 7,400 tifel u tifla u l-familji tagħhom sabiex jinvestu f'dawk li huma għodda diġitali li huma importantissimi propju f'dinja li qiegħda tevolvi u anke fl-aspett edukattiv. Il-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon qal li l-edukazzjoni parti mis-soċjal u spjega li huwa għalhekk li l-Gvern qed jagħti l-aħjar għodda lill-istudenti. Fis-soċjal ma tistax titkellem fuq nefqa, titħares liha bħala investiment. U investiment fl-aqwa riżorsa li teżisti fid-dinja, in-nies, is-soċjetà, u hekk qed naraw investiment f'parti integrali mis-soċjetà tal-lum. Fiż-żgħażagħ tagħna illi huma verament l-adulti tal-għada, imma li huma parti integrali mis-soċjetà tal-lum u għandna d-dover allura ntuhom l-aħjar rotta possibbli biex għada pitada meta mbagħad tiġi biex ngħidlek l-adultħud tagħhom ikunu jistgħu jagħmlu l-istess. Il-ġenituri se jirċievu lotja ta' 500 euro f'dawn il-jiem u qed jirċievu messaġġ jew ittra bl-informazzjoni. Aktar dettalji fuq il-free phone 153.